Ħuti Awċin u Maltin. F'dawn iż-żminijiet sekwit nismagħha l-karba ta' uħud li jgħidulek aħjar ma jiġix il-miliet. Għaliex nidħol fi żmien ta' dwejjaq u ta' diffikultà. Forsi għal uħud minna il-miliet ifakkarna meta konna familja maqdun flimkien u issa m'għadniex. Forsi għal uħud minna l-miliet ifisser illi nħossu iktar in-nuqqas ta' persuna għażiża illi fis-snin li moddija kienet tiċċelebra tifraħ magħna f'dawn iż-żminijiet u issa ma tistax. Forsi għal uħud minna l-miliet ifakkarna f'dawk il-ħbieb li magħhom konna niċċelebraw u li issa minn ħbieb forsi tal-familja stess saru edewwa. U għalhekk forsi bir-raġun ngħidu aħjar ma jiġix iż-żmien tal-miliet. Imma l-miliet hu wisq iktar minn ikliet, il-miliet hu wisq iktar milli toħroġ mal-ħbieb. Il-miliet hu wisq iktar milli tifraħ sempliċement billi tiekol jew tixrob. Il-miliet hu fuq kollox it-tifkira jew aħjar iċ-ċelebrazzjoni tal-ġrajja ta' meta Alla li jista' kollox jagħżel illi jsir bniedem fraġli dgħajjef, ma jibżax mill-fraġilità, ma jibżax mid-djufija tagħna l-bnedmin, ma jibżax minn dak li hu diffiċli fl-umanità. U għalhekk nistieden lil dawk li jħossuha bitqila biex jgħixu l-ferħ ta' żmien tal-miliet, biex iħarsu lejn Ġesu fraġli u dgħajjef u jistaqsuh u jgħidulu imma int kif tiddirja mad-tbatija, imma int kif iġġib ruħek mad-diffikultajiet. Għal oħrajn il-miliet ifisser ġiri, ifisser xiri, ifisser rigali, ifisser divertiment. Anki lil dawn, anki lil dawk fostna li jgħixu l-miliet jgħixu dan iż-żmien bħala żmien ta' ferħ, żmien ta' nuqqas ta' ħsieb, żmien ta' ġiri, kważi biex ngħidlek żmien ta' ġenn. Lil dawn ukoll ngħidilhom il-miliet hu wisq iktar minn hekk. Il-miliet hu il-mument li fih il-kol kemm aħna il-familja ta' Alla aħna l-insara infakru lil Alla li jsir bniedem bħalna u li jagħtina riċetta partikolari, riċetta preċiża, speċifika ta' kif tkun ferħan. Kemm hija ħaġa importanti li fil-ħajja kemm indumu ħajjejn jirnexxielna niskopru din ir-riċetta tal-ferħ u mhux biss niskopruha ma wkoll ngħixuha għax inkella nkunu ħlejna ħafna żmien. Jekk niftakru sew fil-ġrajja tal-miliet, l-anġli lir-rajja ħabrulhom ferħ u ferħ kbir. Imma dan il-ferħ ħabbruh mhux biss lir-rajja imma wkoll lil kull wieħed u lil kull waħda minna. X'tip ta' ferħ iħabbru l-anġli lir-rajja? Il-ferħ li jħabbru l-anġli lir-rajja hu ta' Alla illi jingħata, ta' Alla illi ma jfittix dak li hu tiegħu, illi ma jieħux għalih, imma jagħti lilu nnifsu, isir bniedem, iħobb, ikun ġeneruż, saħansitra jagħti lilu nnifsu. U din hija r-riċetta tal-ferħ li jagħtina Ġesu. Hija riċetta li biex tkun ferħan u biex tifraħ tassew trid tistinka u tkun moħħok hemm tixbor il-forzi kollha tiegħek biex tagħmel lil ħadd ieħor ferħan. Dan hu il-mod ta' kif Ġesu jixtieq li l-bniedem ikun ferħan minn ġewwa. Kif tafu, fi żmienna insibu diversi riċetti li jippruvaw ibellu ilna li nistgħu nkunu ferħanejn meta jew nixorbu, jew nibilgħu, jew nittaqbu, jew niżniffaw. Hemm diversi modi kif id-dinja llum timlilna għajnejna biex minn għalina b'xi mod inkunu kuntenti. Ibqgħu ċerti li r-riċetta ta' Ġesu li tirrispetta ħafna iktar il-libertà ta' kull wieħed u kull waħda minna, li tistma' ħafna iktar lil persuni mill-oġġetti, mill-mediċina, mix-xorb li warajhom hemm ġirja kbira ta' flus, li warajhom hemm ħafna interessi, ibqgħu ċerti li l-idea ta' Ġesu li biex tifraħ hemm bżonn li tferraħ, ibqgħu ċerti li hija l-iktar waħda valida u l-iktar waħda
illi ara kemm għaddew snin tibqa' dejjem attwali, tibqa' dejjem ġdida. Ukoll il-fatt li l-anġlu jidher lir-rajja u mhux lis-saċerdoti tat-tempju u lanqas lir-re Erodi jew lill-imperatur Ċesari Awgustu, imma jidher lil nis-sempliċi rajja huwa l-aqwa equality bill illi minnu jista' jitkellem il-Vanġelu. Aktar minn equality bill, il-Vanġelu jitkellem minn dignity bill. Kull bniedem għandu dinjità kbira. Fid-differenzi tiegħu wieħed mill-ieħor, Alla iħobbna kif aħna, kull wieħed u kull waħda minna bid-differenzi tagħna. Alla saħansitru missier li jħobb anki lil dawk li ma jemnux fih u ma jixtieqx ibiddilhom, iħallihom kif inhuma, anzi. Meta aħna nħobbu lill-oħrajn kif inhuma, nkunu qegħdin naċċettaw u nilqgħu id-dinja bir-rikkezzi kollha tagħha. Meta aħna nippruvaw nillivellaw, meta nippruvaw nittrimjaw id-differenzi tal-oħrajn biex minn għalina nkunu iktar tolleranti, nispiċċaw biex noqtlu din ir-rikkezza u nsiru monotoni, nsiru mingħajr identità. Ejjew nħallu dan il-miliet, l-ewwel qabel kollox jallimna riċetta vera tal-ferħ kif ukoll jallimna nirrispettaw tassew lil xulxin. Jekk hemm dinjità, jekk hemm ugwaljanza li aħna rridu nirrispettaw, hija dik bejn it-tarbija fil-ġuf, il-bniedem adult li kapaċi jipproduċi u l-anzjan marid fis-sodda, illi ma jiflaħx jitħarrek forsi lanqas jitkellem. Jekk hemm ugwaljanza li rridu nirrispettaw, hija meta jidħol il-mart bejn dawk li jistgħu jħallsu u dawk li ma jistgħux. Jekk hemm ugwaljanza li għandna nirrispettaw, hija bejn dawk li jistgħu u għandhom id-dritt jirċievu permessi imma ma jistgħux iħallsu u dawk li m'għandhomx dritt li jirċievu permessi imma jistgħu iħallsu u allura jistgħu jaslu fejn iridu. Jekk hemm ugwaljanza li nistgħu nħarsu u għandna dritt u dmejr li nħarsu hija dik ta' tfal, mod speċjali meta l-ġenituri tagħhom ikunu għaddejjin minn separazzjoni. Dan jgħod mhux biss għall-membri tal-koppja illi ħafna drabi jispiċċaw biex jieħdu ħsieb biss tagħhom infushom u tal-interessi tagħhom u jinsew li l-istess tfal li tant ikunu xtaqu meta kienu għadhom flimkien. Imma dan ukoll jgħod għall-qrati tagħna li jridu jagħtu każ mhux biss ta' min jgħid iktar jew ta' min jiflaħ iħallas iktar l-avukati, imma wkoll ta' tfal li huma bla vuċi u li ħafna drabi jispiċċaw biex isofru l-konsegwenzi tad-differenzi u l-kompetizzjoni li tidħol bejn il-ġenituri tagħhom. Għalhekk dan il-milied jalla jkun għal kull wieħed u kull waħda minna, mod speċjali għalina l-Kristjani, għalina l-insara li nemmnu, xewqa kbira ta' bidla tal-qalb biex l-ewwel qabel kollox infittxu l-ferħ tagħna billi nippruvaw nagħtuh lill-oħrajn u nfittxu wkoll l-ugwaljanza fid-dinja billi nemmnu nirrispettaw lil kull bniedem bid-dinjità u bid-differenza li għandu. Min qalbi nawguralkom il-milied it-tajjeb u s-sena t-tajba lilkom u lill-familji tagħkom, mod speċjali fejn hemm it-tbatija, hemm fejn hemm il-mart u d-diffikultajiet.